il-Knisja dejjem għandha bżonn tar-riforma. Ħammarru lura fil-Medjuevu, propju fis-seklu 11. X'kienet iħabbat il-Knisja dak iż-żmien? Il-Knisja fi żminijiet fewdali jieħdu pass lura. X'i jfisser meta ngħidu fewdaliżmu? X'kienet din is-sistema? Dik kienet sistema politika, sistema ta' kif jiġu gvernati il-popli, sistema ta' kif is-soċjetà fl-Oċċident organizzat ruħha. Soċjetà maqsuma fi klassijiet. Fuq kellek in-nobli, jew aħjar kavallieri. Mbagħad kellek il-kleru, u mbagħad kellek il-poplu marbut mal-art. Kulħadd jaf x'inhu r-rwol tiegħu. Ir-rwol tan-nobli kien li joffri protezzjoni, ir-rwol tal-prinċep u li joħsieb is-sudditi taħtu. Ir-rwol tal-kleru kien li joffri servizzi spiritwali. Ir-rwol tal-poplu kien li jaħdem l-art, moħħu mistrieħa li din l-art qed tiġi protetta minn dawk li qed jikmandawha. Jekk minn Kallu Manju, eżatti minn uliedu, dan l-imperu li naqat fil-persuna tiegħu mill-ewwel jibda jiġi mefrut f'numru ta' nistgħu nsejħulhom hekk qishom prinċipati. Jekk il-prinċep jagħti lin-nobli li huwa fidillejh biċċa art, bin-nies kollha li hemm fuqha, in-nies isiru parti minn dik l-art. Il-prinċep kien responsabbli u anke n-nobli li fih tiġi li lilu tiġi għafda din l-art li joffri protezzjoni l dawn in-nies. Kulħadd kien marbut ma' dak ta' fuq b'forma ta' ġurament. Kulħadd jaf x'inhu postu, kulħadd jaf x'inhu mistenni minnu. Madankollu spiss in-nobli fitxew li jieħdu taħt idejhom anke dak li kien jappartjena lill-Knisja. Rridu jmexxu kollox huma u dan spiss daħħalhom f'kunflitt mal-istifijiet u anke mal-Papa nnifsu. Daħlu f'qasam li mhux tagħhom. Min kien jikkmanda verament? L-Imperatur jew il-Papa? Jew aħjar, min kien rappreżentant ta' Alla fuq l-art? L-Imperatur jew il-Papa? Kull awtorità ġejja minn Alla, tgħidilna l-Iskrittura, u dan dawn nies kienu jemmnuh ħafna. Għalhekk kien importanti min kien fuq net ta' din is-soċjetà organizzata b'mod ġerarkiku ta' din il-piramida. U hekk jitlu f'konflitt kontinwu il-Papa u l-Imperatur. Min jinkuruna lil min? Min jiddependi minn min? Min hu li żjed b'saħħtu? Spiss naraw imperaturi li kellhom is-saħħa li jneħħu papiet, li kellhom is-saħħa jinnominaw huma papiet li qegħdu fuq it-tron ta' Pietru il-persuni li jażlu huma. Min-naħa l-oħra kellna papiet li jinsistew li huma biss kellhom l-awtorità jirrappreżentaw lil Alla fuq l-art u għalhekk anke l-imperatur inkwantu li huwa nisrani jaqa' taħthom. Huma kellhom is-seta li jinkurunaw l-imperaturi, ma ninsawx dak l-att li jagħmel Jun Tlieta. Kallu Manju għażel jippreżenta lil nnifsu fil-Bażilika San Pietru, ma kien Jun Tlieta fil-miliet ta' sena 800 li nkurunah bħala imperatur tar-Rumani. Kif għedt din il-ġlieda kontinwa waslet sabiex jixterdu numru ta' abbużi. U kien hemm żewġ abbużi partikolari li l-Knisja dawn iż-żmiet ħabtet ħafna ruħha magħhom. Waħda kienet is-simonija. Spiss kif għadu jiġri sal-lum, min għandu l-flus fidejh jaħseb li jista' jixtri kollox. Tiġi naraw mill-Atti tal-Apostli, il-kelma simonija ġejja mill-episodju ta' dak Simon Magus, Simon is-Saħħar, li prova joffri l-flus biex jixtri l-qawwa tal-mirakli li kellu Pietru. U dan Pietru jikkondannah naturalment. Min hemm ġejja l-kelma? Mela simonija kienet meqjusa bħala ereżija ta' dawk li fitxew li jixtru bi flus uffiċċji ekleżjastiċi, li jixtru bi flus saħansitra s-sagramenti. Ħasbu li għax kellhom il-flus, setgħu jikmandaw kollox, setgħu jikkontrollaw il-Knisja. Hekk kienet prattika sabiħa li n-nobli jiffonda monasteri. Dan kien jagħmlu ħafna drabi sabiex jassigura ruħu li wara mewtu jkun hemm komunità ta' patrijiet jew sorijiet li qed titlob għalih, li qed titlob sabiex u jinħeles mill-pjuna tal-purgatorju. Imma kien abbuż li jipprova qiegħed biex imexxi il-monasteru, naturalment miegħu kienu hemm marbuta numru ta' renditi, numru ta' dħul. Hekk persuni li laqqas biss ħafna drabi kienu jkunu parti mill-kleru sabiex jidħulu jaħdu huma, mbagħad iqegħdu xi ħadd biex imexxi f'isimhom u li dan iħalluh jgħix kważi bix-xejn. Mela dana kien abbuż kbir li l-Knisja kellha tħabbat ħafna ruħha magħhom, il-korruzzjoni li jġibu il-flus. In-naħa l-oħra, problema oħra, l-ereżija tan-Nikola'iżmu, marbuta ma' ċertu persuna li jgħix fi żminijiet fl-ewwel żminijiet tal-Knisja, ċertu Nikola, dan x'kien dan l-abbuż? Tal-abbuż kien marbut ma' l-inkontinenza
jew nuqqas ta' kastità tal-kleru. Bil-mod il-mod fl-Oċċident kien stabbilixxiet ruħha il-prattika taċ-ċelibat tal-kleru, ġifieri l-kleru Latin ma jiżżawwiġx. Kien hemm anke raġuna prattika marbuta ma' din il-ħaġa. Hekk naturalment jekk wieħed jiżżewweġ u jkollu l-ulied, uliedi kellhom dritt għall-proprjetà tiegħu. Assis għandu f'idejh il-proprjetà tal-Knisja. Nistgħu naħsbu x'kien ħajjiġri minn din il-proprjetà jekk dan għandu it-tfal. Iż-żwieġ klandestin tal-kleru huwa xi ħaġa tiġi kkundannatu kontinwament fis-sinodi u fil-konċilju tal-Medjuevu. Hija prattika l-Knisja bagħtiet ħafna biex taqta' u tibqa' toħodha qatta bla ħabel kontriha. Fi Knisja meqjusa għalhekk imċabsa bil-korruzzjoni jġibu magħhom il-flus u mċabsa b'din il-pjaga ta' kleru li mhux qed jgħix skont l-istat tiegħu huma movimenti mill-bażi tas-soċjetà minn fost il-poplu li xtaq Knisja iżjed qaddisa, Knisja iżjed spiritwali, Knisja purifikata mir-rabtiet ma' din id-dinja. Mument importanti f'dina ir-riforma fil-Knisja, dan l-ispirtu ta' riforma li iktar u iktar ma jgħaddi żmien beda jinxteret, kien fondazzjoni ta' monasteru importanti, il-Monaster ta' Cluny ġewwa Franza. Għad-differenza ta' monasteri oħra, dan twaqqaf soġġett direttament tal-Papa, u għalhekk meħlus minn kull rabta ma' imperatur jew ma' prinċep lokali. Cluny iġib rivoluzzjoni fil-Knisja, imur mill-ġdid għas-safa tar-regola benedittina, għall-ora et labora. Kien monasteru li kien qisu belt għall-ammont ta' monaċi u l-ammont ta' art li kellu tiddependi minnu, u li beda jwaqqaf numru ta' fondazzjonijiet oħra kollha jiddependu minnu, qisu xibka. Hekk numru ta' monasteri oħra bdew jieħdu l-eżempju tiegħu u jintrabtu mal-Monasteru ta' Cluny. U l-Monasteru ta' Cluny ta' lill-Knisja numru ta' reformaturi kbar li bis-saħħa tagħhom reġgħu l-Knisja għat-triq it-tajba. Persuna li tispikka f'dan iż-żmien hija il-Papa Gregor Seba. Hekk nitkellmu propju fuq ir-riforma ta' dan iż-żmien bħala riforma Gregorjana, riforma li tieħu is-sima minn ismu. Gregor Seba kien persuna ta' saħħa kbira li joħodha qatta bla ħabel kontra ir-re Enrico Erba, re li kien qalbu marbuta sewwa mal-prattika tal-investatura lajkali li fittex li jieħu taħt idejh l-introjtu tal-Knisja. Hekk il-Papa joħodha qatta bla ħabel kontrih u jasal anke sabiex jiskomunikah. Hekk semmejt l-investitura lajkali x'kienet din? Diġà għamilt aċċenna liha li kien innobli li jippretendi li għandu s-saħħa u jażel l-isfijiet jew l-abbati li jagħtiju l-uffiċċju ekleżjastiku meta din is-saħħa kienet tiddependi biss mill-Knisja, mill-isfijiet, mill-metropoliti u fl-aħħar mill-aħħar mill-Papa. Għalhekk kien abbuż li wieħed li mhux ikkonsagrat qiegħed lil xi ħadd f'uffiċċju ekleżjastiku. Gregor Seba jasal biex jiskomunika il-Re Enrico u jxolli l-istudji tiegħu minn kwalinkwa rabta ta' obbedjenza leh. Dan normalment kien ħajolħoq sitwazzjoni politika diffiċli ħafna għar-re, tansara tajba, in-nisrani tajjeb issa kien marbut li ma jobdix, li ma jieħu ġurament ta' fedeltà lejn dan ir-re skomunikat. Enrico jiddispjaċih milli jagħmel għall-inqas hekk jipprova juri u jmur ġewwa Canossa, hekk fin-nord tal-Italja. Hemmhekk kien hemm dak iż-żmien il-Papa u Enrico imur qiegħed lilu nnifsu liebes ta' penitent fil-kesħa propju ħdejn il-bib tal-Papa sabiex jitolbu l-maħfra. Gregor Seba jħenna għalih u jagħtih il-maħfra u hekk jerġa' jqegħdu fuq it-tron tiegħu. Imma din ma kienx konverżjoni sinċira minn naħa ta' Enrico Erba u mill-ewwel li jerġa' jieħu t-tron f'idejh jerġa' lura għall prattiċi antiki tiegħu. Il-Papa jerġa' jiskomunikah, Enrico Erba jinżel għalih Ruma u l-Papa jkollu jsib rifuġju f'Kastel Sant'Angelo. Il-Papa jispiċċa eżiljat u jmut fl-eżilju. Kellu jkun Papa ieħor, Kallistu, u s-suċċessur ta' Enrico, ir-Re Enrico V li jaslu għal ftehim, il-famuż Konkordat ta' Worms tas-sena 1122. X'kien dan il-ftehim? Il-ftehim kien li l-Papa jibqa' jagħżel hu il-persuni sabiex jieħdu l-uffiċċji ekleżjastiċi mod partikolari l-isfijiet, inkwantu daw kienu mexxejja spiritwali. Inkwantu li daw l-isfijiet kienu wkoll ħafna drabi mexxejja huma tal-post għafdat f'idejhom u għalhekk mexxejja politiċi, kellhom mbagħad il-prinċep jagħtihom l-investitura bħala il-prinċep tal-post, bħala l-mexxej tal-post. U hekk jiġu mifruda b'xi mod
il-qawwa spiritwali, il-ġurisdizzjoni spiritwali mill-ġurisdizzjoni temporali. Naturalment da ma jfissirx li l-problemi kollha kienu ġew solvuti. Il-pjagi kemm tas-simonija u kemm ta' Nikolajiżmu, ġifieri ta' żwieġ tal-kleru, jibqgħu iweġġgħu l-Knisja għal snin u anke għal sekli wara u jibqgħu iqajmu minn fost il-poplu ta' Alla reazzjoni li jew waslet għal riforma sinċira fih dan il-Knisja jew waslet anke sfortunatament f'ċertu każi sabiex gruppi sħaħ ta' nies jinqatgħu għal kollox mill-Knisja ta' Ruma.